Miet Lino Arrigo Azzopardi, fotografu li tul is-snin ġibed uħud mill-ikbar avvenimenti fl-istorja ta' pajjiżna u permezz tal-fotografija segwa ġrajiet li bidlu id-destin tal-poplu. Arrigo Azzopardi miet fl-età ta' 77 sena u kien deskritt minn ħafna li jafuh bħala bniedem ta' qalb tajba u pożittiv. Ħafna mill-fotografi li llum jipprovdu l-gazzetti u siti elettroniċi bir-ritratti irrakkuntaw kif għalihom kien ta' ispirazzjoni. Oħrajn ikkummentaw dwar kemm kienu rikonoxxuti l-ħiliet tiegħu, bħal Charles Flores, ġurnalist veteran li kiteb dwar kif ħadmu flimkien għal gazzetti barranin. Il-ġurnalista tal-PBS Ruth Amajra ddeskriviet lil Azzopardi u x-xogħol tiegħu bi 3 kelmiet: determinazzjoni, imħabba u talent. Filwaqt li l-preżentatur ta' Pjazza Fuq One, Karl Stanjo Navarra, innota l-esperjenzi barra l-pajjiż. Tkellimna wkoll ma' Paul Azzopardi, illum direttura l-informazzjoni, dwar kif Arrigo ra l-istorja ta' Malta tiżvolġi quddiem għajnejh mill-indipendenza sal-lum. Fl-istess waqt, kull Prim Ministru kellu waqt il-mandat tiegħu tabeb storiċi ewlenin għal pajjiżna. L-istess Lino għexhom u kellu x-xorti illi jarhom wara l-viewfinder tiegħu u għaraf jiġbed, jikristallizza momenti fl-istorja. Momenti fl-istorja mhux biss tal-avvenimenti, ma momenti fl-istorja anke tal-personalitajiet ewlenin. Għax jekk kien hemm bniedem li ra Malta tinbidel kien propju dan il-fotografu bravu. L-ewwel ħaġa rajt Malta tinbidel. Bil-fotografija li jiena kont l-official photographer tal-iżjed festi importanti ta' Malta. Tajjeb. Voldri nibdew bl-indipendenza. Sowa. Ir-Repubblika, jum il-Helsin, Sowa. is-signing tal-Greċja li dar ritratt huwa Emmu. qed naħdem biex nibgħat ir-ritratti. Sowa. Alright? U fl-aħħar mbagħad Dublin il-bandiera Maltija tiela. Millami. Meta ħanajdlek xi ħaġa li veru li emozjonatni għaliex meta inti tara l-bandiera ta' pajjiżek. Tiela mal-bandieri kollha tal-Ewropa. Tajt imma hija kif qiegħed jien. X'inhu dan? Ma stajniex ma nsaqsux lil Paul Azzopardi kif se jiftakar lil Lino Arrigo Azzopardi li lin mill-imħabba għal ġrajiet kurrenti u għall-kamera. Id-bissima tiegħu, id-daħqa tiegħu.